Inti sebbaħ il-ħolqien jiselmulek l-art u s-sema kull filgħodu bl-oħla l-sin. Ja mulejja niżlik ħajr għaliex int tal-ħajja s-sid. Fik is-seta, fik il-ħniena, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum l-aħħar ġurnata tax-xahar ta' Settembru qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Ġirolmu, saċerdot u dottur tal-Knisja. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa jew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa skont intenzjoni tal-familji Troisi u Demenville. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tarina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti nissilt fis-saċerdot San Ġirolmu imħabba kbira u qawwija għal kotba mqazza. Għamel li l-poplu Nisrani ifittex dejjem iżjed l-għajxien spiritwali tiegħu fil-kotba tiegħek u jsejb fija il-għajn tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kienx u jisaltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti. Għad jiġu popli u nies li jagħmlu fi bliet kbar. Bin-nies tal-belt imorru għand dawk ta' belt oħra u jgħidulhom: imxu, ejjew immorru għand il-mulej nitolbu ħniena u nfittxu il-mulej tal-eżerċti. Ngħid għalija sejjer jien ukoll. U kotra ta' popli u ġnus qawwija jiġu jfittxu l-mulej tal-eżerċi f'Ġerusalemm u jitolbu l-ħniena tal-mulej. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti. F'dawk il-jiem 10 irġiel mill-ilsna kollha tal-ġnus jaqbdu ludi u jżommuh minn tar fil-libsa tiegħu u jgħidulu: ħaniġu magħkom għal ismajna illi Alla magħkom. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjalu ngħidu flimkien Alla u magħna. Il-mulej bena l-sijon fuq l-għoljiet imqazza u biħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Obelt ta' Alla u jizbeħ u jgħid fuqek flimkien Alla u magħna. Not ir-raħa fil-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistja, Tir u Etjopja dawn twildu hemm. Għal Sion jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha u Alla l-għol innifsu u wettaqa f'posta flimkien Alla u magħna. Jikteb il-mulej fl-ktieb tal-popli. Dan twilet hemm u jgħannu huma u jisflu dak kollha li jagħmlu fik. Flimkien Alla u magħna. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. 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 Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal-kotra. Alleluja. Alleluja.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, Ġesu brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U bagħad xi messaġġiera qablu li huma sejrejn daħlu f'raħal tas-Samarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma leqgħux billi hu kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan id-dixxiepli ġabu u ġwanna qalulu: Mulej, trix ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jaqridhom. Iżda hu dar fuqhom u xanfarhom u marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Krist. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Dan huwa profeta Miżżar ngħidulu, profeta Miżżar kiteb ftit. Imma l-qari tal-lum huwa interessanti ħafna. Dan Zakkarija qiegħed jitkellem fuq ir-ritorn tal-poplu Ludi mill-eżilju. Ġej lura mill-eżilju. U tafx qed jgħid? Qed jgħid mhux biss il-poplu Ludi ħajjerġa' lura lejn pajjiżu. Imma il-pagani li fuq li madwarhom kienu jgħixu ukoll sa jitħajru jiġu lejn Ġerusalemm. Kemm sabiħa din? Dan Zakkarija għandu dak li ngħidulu sens ta' universaliżmu. Ġerusalemm is-sejħa ta' Alla mhix għal ftit, imma hija għal kulħadd u dawn il-lewt li kienu mxerdejn fl-eżilju ħajġibu magħhom ukoll il-pagani biex jagħtu qima lil Alla. Dawn il-pagani li raw l-imġiba tagħhom naħseb kemm hija sabiħa din għal żmien daw ukoll. Aħna li ngħixu f'dinja pagana. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku il-pagani ta' madwarna jaraw l-imġiba tajba tagħna, l-imħabba tagħna lejn Ġesu Kristu u jitħajru jiġu jagħtu qima huma wkoll. Is-silta tal-Vanġelu interessanti wkoll qegħdin fil-kapitlu 9 ta' San Luqa u San Luqa jgħidilna Ġesu meta qorob għalih iż-żmien li kellu jittieħed mid-dinja. Ġesu brieda sħiħa, forsi eżattament biċċu sfiq, dar u telaq lejn Ġerusalemm. Brieda sħiħa. Ġesu ħajibda mixja, ħajibda pellegrinaġġ tiegħu lejn il-mewt u l-qawmien tiegħu. Kemm sabiħ ara. Qisu xi kittieba jgħidu dawn il-kapitli li baqa' mill-kapitlu 9 l quddiem jisom jiffurmaw Vanġelu għalihom. Ġesu jagħti tagħlim speċjali lid-dixxiepli tiegħu, tajjeb, u fost l-ewwel lezzjoni li jagħtihom hija li jieħdu paċenzja. Ħudu paċenzja. Ġesu jibgħat lid-dixxiepli l-messaġġiera qablu biex iħejjulu t-triq, marru fis-Samarija. U hemmhekk ma leqgħux il-Ġesu. U ġarbu u ġwanni jgħidulu trix nitolbu lis-sema jinżel nar mis-sema u jaqridhom. U Ġesu le ħudu paċenzja. Ara l-ewwel lezzjoni li jagħti Ġesu lid-dixxiepli lil dawn l-apposti. Ħudu paċenzja. Anke quddiem l-insuċċess, anke quddiem ir-ras jibsa, anke quddiem l-ingratitudni. Titilfux il-paċenzja bil-mod. X'tagħlim għalina wkoll illum. Ħa nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum illum qegħdin niċċelebraw il-San Ġerolmu, saċerdot u dottur tal-Knisja. Dan San Ġerolmu twilet id-Dalmazja fejn kienet il-Jugoslavja fis-sena 341. Kien intelligenti, kien jaf xi sitt lingwi, tajjeb dan San Ġerolmu, ivvjaġġa ħafna fl-ewwel parti ta' ħajtu u sar qassejs u l-Papa Damasu, Papa ta' żmienu, għażlu biex ikun segretarju tiegħu.
u taħ biċċa xogħol tal-ġen il-dan San Ġerolmu billi kien jaf il-lingwi. Il-Papa Damasu taħ il-biċċa xogħol li jittraduċi il-Bibja f'dik li ngħidula il-Vulgata. X'inhi il-Vulgata? Il-Vulgata hija il-lingwa tal-poplu, il-Latin. Mela ittraduċa l-Antik Testament mill-Aramajk, il-Ġdid Testament miktub bil-Grek għal-Latin. Biċċa xogħol kbira li jagħmel dan San Ġerolmu, biċċa xogħol tal-ġen. Baqa' magħruf għalija. U għandu żewġ sentenzi li baqa' magħruf għalihom San Ġerolmu min ma jafx l-Iskrittura. Ma jafx l-Kristu. Min ma jafx l-Iskrittura. Ma jafx l-Kristu. U sentenza oħra li għandu ħafna kummenti sbieħ għandu diversi kodba, għandu diversi kommentarji fuq l-Iskrittura. Jgħid ara li xinti tlaxxemx issibek bil-ktieb tal-Iskrittura fuq ħoġrok. U xintinżel issibek bil-ktieb tal-Iskrittura quddiemek. Kemm sabiħa din. Biex jgħidilna isma' għatu importanza l-kelma talla. L-aħħar 34 sena ta' ħajtu għaddihom Betlem ximmiet il-Papa Damasu. Dan San Ġerolmu minn Ruma ma' Betlem u għadda l-aħħar snin ta' ħajtu hemmhekk. Miet bħallum fit-30 ta' Settembru. Meta kellu xi 80 sena. Nitolbu dal-qaddis kbir, dottur tal-Knisja, biex nissel fina mħabba vera lejn il-kelma talla. Għax fija hemm ir-ritratt ta' Ġesu. Aħna niċċelebraw t-tifkira ta' San Ġerolmu u tal-ħidma kbira tiegħu għat-tixrid tal-Iskrittura, nitolbu lill-Alla illum il-grazzja li nużu l-kelma tiegħu miktuba u li ma nedew qatt nimmeditawha għal ġid tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew tiftħilna t-teżori kollha tal-elf u tad-den li jinsabu moħbija fil-kelma fil-kotba mqazza nitolbu. Għamel li l-poplu qaddis tiegħek fil-għoża u l-meditazzjoni tal-kotba mqazza isib l-ispirazzjoni kollha biex jgħix ħajja qaddisa u jagħti xhieda tiegħek quddiem id-dinja nitolbu. Ilqa' fil-għena ta' dejjem lil qaddejja tiegħek, speċjalment dawk li għal-jom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa, Trojsi u Manville. U l-ħutna mejtejn li tul ħajjithom fuq l-art laqgħu bil-qalb il-kelma tiegħek nitolbu. Wassal il-bxara tajba tal-kelma tiegħek sa truf fl-art kollha biex il-bnedmin ta' rida tajba jilqgħuha bil-qalb għas-salvazzjoni tagħhom nitolbu. Għamel aħna bħal San Ġerolmu ikollna mħabba kbira u qawwija l-kotba mqazza u ma nħallux jum wieħed jgħaddi mingħajr ma nimmeditaw xi silta jew xi paġna minnhom nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina li fuq l-eżempju ta' San Ġerolmu inħobbu il-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Nitolbuk għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal morda, l-anzjani, li qegħdin fi djarhom, li qegħdin fl-isptar, għal dawk li għaddin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex jafdaw aktar fejk, nitolbu. Nitolbu kollha l-isqof George li qiegħed il-Libja li kellu inċident ftit serju, nitolbu għalih biex il-mulejja tiegħek is-saħħa l-għajnuna li għandu bżonn u lill-insara ta' madwaru nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox,
Inti rid li San Ġirolmu jkun għalina eżempju ħaj ta' mħabba għal kotba mqazza. Għatina li bħalu nitalmu u nitrawmu fil-qdusija biex nkunu perfetti u mħejjija għal kull għemil tajjeb bi Kristu siedna. Imbierek imħolejja Alla tal-kull inkollu għax fit-trubiti tajt għal-kop sedin l-furek frott tal-għarf u xogħol il-bierek minnu s-seralin għal-kop tal-ħajja. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li naħsbu sewwa fuq il-kelma tiegħek kif kien jagħmel is-saċerdot San Ġirolmu. Ħalli bekk nitħejjew aħjar biex nofrulek il-vittma tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu siedna, inmulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġirolmu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, is-saħħaħa fil-ħed bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddesin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
dawn l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ġirolmu, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna dnubietna bħalma naflu lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu daħil id-din tal-ġisem bid-dem għat-testijek. Eħlis l-neħtijiet kollha minn kull ħażin. Żomm mandamenti tiegħek. Ħallina qatt minn ferret minn. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ejju nqum bil-wieqfa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbejn ħanejdu talba xkejkna, imma l-ewwel għal ftit sekondi ftakar f'xi ħaġa li tagħha tixtieq tirringrazzja lil Alla matul dan ix-xahar ta' Settembru. Għaddejna minn ħafna affarijiet. Hemm xi ħaġa speċifika li tixtieq tirringrazzja lil Alla tagħha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbuk mulej biex tqalbina li għamilna ferħanejn bit-tifkira ta' San Ġerolmu, tħeġġiġna għat-tagħlim qaddis tiegħek biex nifhmuh sewwa u nimxu fuqu u hekk naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tliet avamarijiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju għażejs. Nofruhom skont intenzjonijiet u għall-bżonnijiet tagħna. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.